Il-Prim Ministru saħaħ postu bħala l-aktar mexxej f'dat f'pajjiżna, dan skont it-Trust Barometer li l-Gazzetta Malta Today tippubblika b'mod regolari. F'ġimgħa li bdiet bil-Gvern jiffaċċja vot ta' sfiduċja mressaq mill-Oppożizzjoni, Joseph Muscat mhux biss ħareġ b'saħħtu fil-Parlament, iżda anke fost l-elettorat. Tant li l-Malta Today tajt li żied l-appoġġ b'5.6% biex fetaħ vantaġġ ta' 7% fuq il-kap tal-Oppożizzjoni li għalkemm ukoll żied xi ftit l-appoġġ dan m'għamlux bl-istess saħħa tal-Prim Ministru. Skont l-istħarriġ jirriżultaw wkoll li l-Prim Ministru għadu jgawdi appoġġ ikbar fost dawk li Trust Barometer jiddeskrivi bħala switchers. Intant l-istħarriġ dwar il-partiti jikkonferma wkoll li l-Partit Laburista saħaħ il-vantaġġ tiegħu, fejn filwaqt li l-Partit Laburista żied bi ftit l-appoġġ, il-Partit Nazzjonalista naqqas. B'hekk ġimgħa li bdiet b'oppożizzjoni li komplet tattakka lill-Gvern b'mod mill-aktar aggressiv, rat li l-Prim Ministru joħroġ aktar b'saħħtu. Fuq kollox kienet ġimgħa fejn mhux biss il-Prim Ministru u l-membri tal-Gvern kellhom iċ-ċans li jispjegaw x'wettqu fl-aħħar 3 snin, iżda li konfermat ukoll l-ottimiżmu u l-fiduċja li teżisti fil-pajjiż. Bil-Prim Ministru jkun xuta aktar minn 85 miljun euro investiment imħabbar mill-privat li rikonoxxa s-sem ta' Gvern pro-business li qed jgħinu biex ikabbar u jsaħħaħ l-impjiegi.